Bitħabira għal proġett ta' Metro Malta li saret minn esperti barranin flimkien ma' Transport Malta, il-Gvern beda proċess ta' diskussjoni fuq trasport tal-massa f'pajjiżna. Fit-ħabira ta' din il-proposta li għalija kien hemm preżenti il-Prim-Ministru Roberta Bela intqal kif il-proposta tinkludi 25 stazzjon fiż-żona li l-iktar isir użu mis-Sistema Nazzjonali ta' Trasport, dan permezz ta' tliet linji ta' metro. Il-Prim-Ministru Roberta Bela stqar kif dan il-Gvern kontinwament qed jistaqsi x'pajjiż irridu nħallu lil-uliedna, qal li din id-diskussjoni hija wkoll f'din id-direzzjoni. Stqar li l-bżonn li pajjiżna jmur għal proġett kbir ta' trasport tal-massa ilu jissemma. Huwa spjega li der ċar li kien hemm bżonn aktar studji u allura l-Gvern fetaħ il-bieb kompletament għal idejat. Dan sabiex issa l-istudju li sar se riservi ta' bażi solida ta' x'jista' u ma jistax jagħmel sens għal pajjiżna. Huwa spjega kif issa d-dimensjoni tad-diskussjoni ser tinbidel e kif ser tkun waħda realistika u infurmata. Il-Prim-Ministru Roberta Bela qal kif dan huwa proġett li ser isir fuq medda ta' erba' leġislaturi, dan fil-waqt li nnota kif hemm min jgħid li dan hu proġett impossibbli, iżda qal kif id-diskussjoni dwar dan il-proġett għandha ssir lil hinn mill-partiġjaniżmu. Il-Ministru għat-Trasport Ian Borch qal kif wara proċess professjonali din il-proposta issa qed titpoġġa quddiem in-nies sabiex issir diskussjoni mill-pubbliku. Qal kif huwa konvint li issa il-pubbliku u esperti lokali ser ikunu qed jikkontribwixxu. Huwa spjega kif il-popolazzjoni u l-attività kbira li għandu pajjiżna għad-daqs tiegħu huma sfida li permezz ta' proġett bħal dan ukoll tista' tinbidel f'opportunità. Hawnhekk innota kif din hija evidenza wkoll li dan il-Gvern ma jħares biss minn elezzjoni sa oħra iżda għandu pjani żjed fit-tul għal ġenerazzjonijiet sħaħ. Il-Ministru Ian Borch stqar kif minn 5 snin ilu bdew jiġu indirizzati l-isfidi kbar li bdew jinħassu fit-trasport madwar pajjiżna, iżda issa kien wasal iż-żmien li pajjiżna jħares lejn soluzzjonijiet fit-tul. Dejjem kienet tinħass il-ħtieġa ta' diskussjoni matura, diskussjoni nazzjonali, imma fuq rapporti ta' esperti. U l-Gvern biss ta' jħallas jikkummissjona dawk ir-rapporti issa dawn qegħdin jiġu pubblikati u nittama illi lil mill-partiġjaniżmu politiku jkollna diskussjoni tajba fil-pajjiż illi eventwalment minna toħroġ id-deċiżjoni li l-poplu jieħu fejn jixtieq jara l-Malta ta' għadha. L-espert barrani Donald McDade mill-kumpanija Arab li għandha esperjenza kbira fil-qasam ta' preżentazzjoni dwar din il-proposta u huwa spjega kif għal pajjiżna sistema ta' trasport tal-massa ta' dan it-tip hija l-aħjar soluzzjoni kemm għal problemi ta' traffiku kif ukoll fit-tnaqqis tal-emissjonijiet u allura iżżid is-sostenibilità tal-pajjiż. This is a project which is a vision for Malta for the next 25 years. And I think it's really great that the government are launching the project for a public presentation now and to start a national debate around what the future of Malta looks like, moving Malta forward. Il-kap eżekuttiv ta' Transport Malta, Joseph Buġeja, stqar kif dan il-proċess ra tfassil ta' proposta ta' trasport tal-massa sostenibbli u li wieġeb għad-domanda tal-pubbliku. Stqar kif l-esperti barranin qed jipproponu li jintużaw light rail metros li l-parti l-kbira tagħhom tkun kollha taħt l-art. Qal kif is-sistema proposta hija simili ħafna ta' sistemi ta' trasport tal-mass oħrajn fi bliet b'daqs simili ta' pajjiżna.